Ministru, kellna l-inaugurazzjoni tal-Craig Currency, x'inhuma l-prospetti għal-futur? Kif taf, dik il-ħamis ħarġet il-rapport tal-Kummissjoni Ewropea, illi fija l-esperti għalulna illi huma sorpriżi bit-tkabbir ekonomiku tal-pajjiż, partikolarment dak li seħħ fl-2017 fl-ewwel 3 kwarti għaliex kellna kabbir illi jilħaq is-7.2% tal-GDP tagħna li jfisser id-doppju ta' dak li qed jiġri fl-Unjoni Ewropea bħala medja. Il-forecast tagħna hu illi ser ikun hemm jibqa' dej l-investiment barrani, rajna il-riżultati li ksibna pubblikatu il-Mont Enterprise matul l-2016 u l-2017 u jidher ċar ħafna wkoll illi dawn ir-riżultati ser jibqgħu hemmhekk, ser jibqgħu għaddejjin, mhux biss investiment dirett barrani f'dak li jgħidulu greenfield, ġifieri f'proġetti ġodda, imma anke wkoll espansjonijiet ta' dawk l-attività li hemm bħalissa u niċeċ ġodda. Dan l-aħħar fil-Parlament tiġi diskussa wkoll il-produzzjoni tal-derivattivi tal-kannabis għall-użu mediċinali u din ukoll hija niċċa ġdida fl-industrija fil-manifattura tal-pajjiż li se tibqa' tidher li se tibqa' tikber. Il-kobor tal-ekonomija tagħna joħroġ mill-fatt ukoll illi l-ebda settur mhu jaqgħod lura, b'mod partikolari il-settur tal-manifattura jibqa' wieħed ċentrali ħafna fl-ekonomija tagħna u ovvjament allura dan huwa riżultat kollettiv ta' pajjiż bejn il-ħaddiema, il-familji, il-negozji u l-intrapriżi kollha li ħadmu l-istrateġija ekonomika tal-gvern. Ministru, l-ispazju biex isiru fabbriki ġodda. Taraw problema jew. Hija challenge. Kif taf hemm id-dibattitu bħalissa fuq iż-żona ta' Bulebel u l-espansjoni ta' din iż-żona. Il-gvern kien ċar mill-bidu nett illi ħajsiru ħaġa il-proċess għadu fil-bidu ħafna. Se jsiru studji soċjali u ambjentali qabel nagħmlu applikazzjoni għal permessi. Jiġifieri din hija priorità tal-gvern li qabel nieħdu deċiżjoni jkun hemm konsultazzjoni mal-stakeholders kollha biex naraw l-impatt soċjali, l-impatt ambjentali li l-gvern qed jgħid ħajtih priorità addirittura fuq it-tkabbir ta' żona industrijali. Jiena ma neskludix li bħala gvern insibu wkoll alternattivi oħrajn, jiġifieri alternattivi fejn hemm żoni illi bħal Bulebel huma industrijali, però m'għandhomx impatt soċjali u ambjentali fuq il-persuni li jgħixu.